Il-Kumitat tas-Saħħa Pubblika tal-Parlament Ewropew approva l-Att Ewropew dwar il-mediċini kritiċi inkluż emendi ewlenin imresqa mill-MEP Peter Agius immirati biex itejbu l-affordabilità u d-disponibilità tal-mediċini f'Malta. Il-liġi proposta tfittex li tnaqqas l-ugwaljanzi fl-aċċess għall-mediċini billi tappoġġja lista ta' mediċini kritiċi ta' interess Ewropew komuni b'mod partikolari fejn id-daqs limitat tas-suq jaffettwa id-disponibilità tagħhom. Fost id-dispożizzjonijiet ewlenin assigurati minn Peter Agius hemm mekkaniżmu ġdid li jippermetti li Malta tingħaqad ma' mill-inqas 4 stati membri oħra biex takkwista mediċini b'mod konġunt. Dan iżid il-kapaċità tal-akkwist u jiżgura prezzijiet aħjar. Peter Agius qal li l-att dwar il-mediċini kritiċi flimkien mal-pakkett farmaceutiku li qed jiġi nnegozjat bħalissa se jgħin biex jitwasslu mediċini aktar affordabbli u provvista aħjar għall-pazjenti Maltin fis-snin li ġejjin. Intant il-vot tal-Kumitat Ewropew ġie milquh ukoll mill-Malta Health Network.